Il-Partit Nazzjonalista qed jibqa' jevita milli jgħid b'kemm kieku fil-Gvern iraħħas il-kontijiet tad-dawl. Fuq il-programm One Week id-Deputat Nazzjonalista Clyde Puli saħansitra prova jitfa' dubji jekk il-kontijiet tad-dawl raħsux. Partit Nazzjonalista fil-Gvern kemm iraħħashom il-kontijiet tad-dawl u l-ilma? Tad-dawl. Intom għattu li ħadd raħsu għandek raġun, le ma rħastu xejn. Intom għattu li ħadd raħsu 25% fuq dak illi hemm. Puli sostna li m'għandniex bżonn il-power station li taħdem bil-gass li tfisser arja aktar nadifa. Sostna wkoll li bl-interconnector biss il-kontijiet tal-enerġija jorħsu. Nilu. Mela ir-riċetta waħdu jorħos id-dawl. Żgur, jorħos minn dak. Iżda studju ta' esperti barranin jgħid li traħħis tal-kontijiet mhux neċessarjament possibbli bl-interconnector. Iffaċċjat b'din id-dikjarazzjoni Clyde Puli bidel il-verżjoni u din id-darba semma l-prezz taż-żejt. The main finding is that the Malta-Sicily interconnector does not necessarily lower electricity prices for Malta's consumers. Jiġifieri donnu l-esperti jindikaw li waħdu l-interconnector ma jistax iraħħas il-kontijiet ta' dawn il-ma' domanda oħra li tiġini f'moħħi. Allura għalfejn jekk l-interconnector kapaċi jiraħħas il-kontijiet ta' dawn il-ma' waħdu ma twettaqx minn amministrazzjoni preċedenti. Għalfejn? Mela, kif kont qed nispjegalek l-ewwel, il-kont il-prezz internazzjonali taż-żejt dak iż-żmien u allura tal-enerġija kien it-triplu ta' dak li llum.